Klijent minn kull erba' tal-bank Hsbc se jintlaqat minn miżata ġdida ta' €5 fix-xahar għal servizzi bankarji personali. Kif l-imsemmi bank se jimxi bil-pjanijiet tiegħu dwar din il-miżata minkejja talbiet mill-Bank Ċentrali ta' Malta biex jerġa' jikkunsidra. Il-bank ħabbar li se jimxi bil-pjanijiet tiegħu wara konsultazzjonijiet estensivi mal-partijiet interessati u bir-reviżjoni fil-pjan 75% tal-klijenti mhux se jintlaqtu minn din il-miżata. Il-miżata l-ġdida tħabbret f'Jannar, imma l-pjanijiet biex tiġi introdotta twaqfu għal ftit wara talbiet mill-Bank Ċentrali u mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji biex l-Hsbc jerġa' jikkunsidra l-pjanijiet tiegħu. Minkejja dan, il-bank qal li din il-miżata hija kruċjali biex tkopri l-ispejjeż tal-operat li jirrikjedi kont bankarju. Il-bidla se taffettwa lill-klijenti li għandhom inqas minn 61 sena li jiddepożitaw inqas minn €2,300 fuq perjodu ta' 3 xhur. Klijenti li għandhom 61 sena jew iżjed għandhom jidfgħu minn tal-inqas €1,250 kull 3 xhur biex jevitaw li jħallsu l-miżata. Tfal, studenti u nies li jingħataw benefiċċji marbuta ma' xi diżabilità, mart jew qatt huma eżentati milli jħallsu din il-miżata. Eżentati wkoll huma l-klijenti li jisselfu mill-bank għad-dar fost oħrajn. Wara d-diskussjonijiet ġie maqbul li persuni li ma jikkwalifikawx għal benefiċċju tad-diżabilità mas-Sigurtà Soċjali u dawk li għandhom impjeg part-time bil-paga tidħol fil-kont bankarju tal-Hsbc ukoll se jkunu eżentati milli jħallsu din il-miżata. Din il-bidla tidħol fis-seħħ f'Ġunju għal dawk li għandhom aktar minn 61 sena u xahar qabel għall-kumplament tal-klijenti.